Fl-awla 22 tal-qorti beda l-ġuri fil-konfront tal-Albaniż Daniel Muka ta' 30 sena u Viktor Dragomanski mill-Maċedonja ta' fuq ta' 42 sena, akkużati bil-qtil ta' Christian Pandolfino ta' 58 sena u Ivor Maciejowski ta' 30 sena fir-residenza tagħhom f'Taslima nhar 18 ta' Wissu ta' 5 snin ilu. Il-ġuri li ju presedut mill-imħallef Natasha Galja Ċiberras it-tardja biex jibda wara li skont informazzjoni li għandu One News, Daniel Muka riddan jiġi differit minħabba li l-avukat il-ġdid tiegħu Mario Mifsud ġie mqabbad il-ħamis li għadda, allura ma kellux biżżejjed ħin biex jipprepara. Il-qorti ċaħdet din it-talba fil-waqt li ordnat li l-akkużat ma jiqpax fiżikament fl-awla, iżda jsegwi kollox minn kamra fuq wara permezz ta' monitor. L-avukata tal-għajnuna legali Ġosett Sultana li kienet qed tassistih qabel ukoll ġiet ordnata mill-imħallef biex tkompli fil-każ. Il-ġuri kien diġà differit darbtejn fl-2023, bit-tieni darba Muka jirrifjuta fl-aħħar ħin li jkun rappreżentat minn avukat tal-għajnuna legali. Sa dan it-tant, il-ġuri tnejn beda bl-għażla tal-ġurati u bil-qari tal-kapi tal-akkużi. Muka qed jaffaċċja 10 akkużi li jinkludu l-qtil doppju, serqa aggravat bil-vjolenza u possess illegali ta' armi fost l-oħrajn u jinsab akkużat ukoll bis-serq tal-karozza li ntużat fir-rejat. Min-naħa l-oħra Dragomanski qed jaffaċċja 3 akkużi li jinkludu l-kompliċità fil-qtil doppju. Fit-tnejn mill-kapi ta' akkużi għal kull wieħed minnhom qed tintalab is-sentenza ta' għomor il-ħabs mill-prosekuzzjoni. Iż-żewġ irġiel qed iwieġbu mhux ħatja għal akkużi miġjuba kontrihom. Brabta ma' dan il-każ ukoll, is-sena l-oħra id-Daniż Jesper Christensen kien ikkundannat 40 sena ħabs wara li ammetta l-involviment tiegħu fl-omiċidju doppju. L-istess Christensen issa mistenni jkun ix-xhud prinċipali fil-ġuri. Skont xhieda li kien taf il-każ tiegħu, Christensen u Dragomanski qatt ma riedu li s-serqa teskala għal qtil u din kellha ssir waqt li ma jkun hemm ħadd fid-dar. Minkejja dan, meta waslu ħdejn id-dar f'Taslima, Muka li kienet iġor portmani żgħir mar l-ewwel idoq il-qampjena, waqt li Christensen baqa' ftit passi warajh. Dragomanski baqa' barra qrib il-karozza. Fil-qorti ingħad li meta xi ħadd fetaħ lil Muka, dan daħal ġewwa u l-bieb ingħalaq. Kien hawn li Christensen sema l-isparaturi u mar idoq il-qampjena fejn fetaħlu Muka barma fidejh.